Storikament qatt ma kien hawn moviment f'pożizzjoni tajba li jwettaq il-bidla. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta fisser kif il-Moviment Laburista jaħseb għall-futur billi ma jibżax ibiddel. Huwa qal dan waqt li tkellem dwar il-bidliet fil-Kostituzzjoni tal-pajjiż u l-proposta tal-Parlament Ewropew illi tiġi l-Kummissjoni Venezja bħala entità indipendenti illi tara x'inhuma s-sistemi ta' pajjiżna. L-analiżi tal-Kummissjoni se tkun ippubblikata tnejn u Dr. Muscat fisser kif huwa mifhum li l-analiżi tal-Kunsill tal-Ewropa ma tippuntax subajha lejn il-bidliet li jagħmel dan il-Gvern. Jekk xejn hemm analiżi li tgħid li l-bidliet li jagħmel dan il-Gvern huma tajbin. Joseph Muscat spjega li l-Kummissjoni titkellem fuq il-poteri tal-Prim Ministru u fakkar kif bidliet li diġà saru naqsu dawn il-poteri fosthom bis-sistema ta' kif jinħatru l-ġudikanti. Issa li qed nifhmu li qed jgħidu isma' hemm bżonn ta' aktar bilanċ. M'għandix problema. M'għandix problema għax din hija fil-linja ta' ħsieb riformista illi huwa parti mis-sistema tagħna u ta' dak what we stand for bħala moviment. Huwa żied jgħid li b'mod ġenerali il-Gvern qed jaqbel ma' dak li qed tgħid il-Kummissjoni u jinsab kommess li jsiru l-bidliet meħtieġa. Aħna b'mod ġenerali qed naqblu ma' dak li qed jgħidulna u lesti nikkommettu ruħna għal bidliet li hemm bżonn li jsiru fis-sistemi tagħna. Il-Prim Ministru awgura lil kulħadd il-festi tajba u stqar li qed iħares il quddiem għas-sena li ġejja. U ħatkun ħidma illi ħatkun tilħaq livelli bla preċedent għal bidliet infrastrutturali, għal bidliet fil-mentalità, għal bidliet fil-kultura tagħna, għal bidliet ta' kif naħdmu, għal bidliet fl-istituzzjonijiet tagħna. Jien ngħid illi storikament qatt ma kien hemm moviment f'dan dil-ġenerazzjoni li għaddiet tant f'pożizzjoni tajba li jwettaq il-bidla daqskemm huwa dan il-moviment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li